Ir-riżenja ta' Joseph Muscat mill-Parlament Malti kienet immarkata minn nixfa ta' kliem kemm mill-istess Muscat kif ukoll mill-Prim Ministru Robert Abela. Ħanieħu l-kelma l-aħħar darba f'din il-Kamra, ma nfurmajx laqas il-sħabi għax ma xtaqx ma nħobbx ċerimoni f'dan ir-rigward. Hekk kif illum reġa' beda jiltaqa' l-Parlament wara l-waqfa tas-sajf permezz ta' din-littra qiegħed nagħti r-riżenja tiegħi minn membru parlamentari. Wara li Muscat irriżenja b'diskors ta' 90 sekonda, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll ma tantx kien komdu jitkellem dwar din il-mossa. Wara li għall-ewwel prova jaħrab mill-mistoqsijiet tagħna, Abela donnu reġa' bdielu u dar lura biex itina l-kummenti tiegħu. Madankollu anke hawn skarsezza ta' kliem u skumdita jitkellem dwar il-predeċessur tiegħu. Għalfejn riżenja Joseph Muscat? Dik hija domanda illi dik hija domanda. U weġibtek kemm il-darba dwarha u se nibqa' nwieġbek bl-istess mod. Dik id-domanda saqsija lilu. Staqsejna lill-Prim Ministru jekk din ir-riżenja kienx diskussa bejnu u bejn l-eks Prim Ministru, Abela jgħid li saru diversi diskussjonijiet, madankollu baqa' ma qalx dwar xiex. Bejnu Joseph Muscat kien hemm diskussjoni aktar minn darba. Kien hemm diskussjonijiet fuq suġġetti diversi. Ma di deċiżjonijiet jidher li ħada waħda Joseph Kien Muscat. hemm deċiżjonijiet fuq suġġetti diversi. Mistoqsi konferma li Muscat ħad deċiżjoni minn jeddu u li hu baqa' ċass quddiem il-kontroversi kollha li waslu għal waqa' ta' Muscat, il-Prim Ministru baqa' għaddej bl-istess kantalina. Bieraħ wettaq dik l-intenzjoni li kien wara aktar ċar numru ta' xhur ilu. Minti fuq din id-deċiżjoni li kienet long overdue ma minn xejn. Wieħed irid ifakkar il-Prim Ministru Robert Abela li sapruħu f'din il-kariga wara li Joseph Muscat kellu jitlaq ir-ridni minn idejh f'nofs kriżi politika, fil-kampanja tiegħu għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista kien ħalef lealtà lejn il-predeċessur tiegħu u kien qal li kien se jkun qed jikkonsulta miegħu ta' kuljum.